Il-Ministru Rodrick Galdes ammetta li l-binja ilha tal-inqas 4 snin taħt ir-responsabilità tiegħu imma xorta waħda ma jrid jerfa' responsabilità ta' dak li seħħ fl-għodwa tal-lejlet l-ewwel tas-sena fil-Birgu. Dan kif fortunatament ma saħħitx disgrazzja wara li waqgħet biċċa minn faċċata tal-binja tal-housing f'din il-lokalità. Fix-xhur li għaddew, is-Sindku Laburista tal-Birgu John Boxall kien bagħat sensiela ta' emails kemm lill-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll lill-Ministru Rodrick Galdes bil-periklu illi kien hemm rabta ma' binja fi triq l-Antika. News taqsa lill-Ministru Galdes kif għadu ma refax responsabilità bil-Ministru jisħaq illi kull ma waqgħet l-apra morta fil-maltemp u li issa se jibda x-xogħol. Is-Sindku tal-Birgu qallek xhur u snin li kien hemm il-periklu u ħadd ma ta' kasu. U fl-aħħar waqgħet il-binja, il-faċċata waqgħet l-apra morta bir-rispett kollu. Kieku kien hemm xi ħadd taħta dik, x'kien jiġri? Tittifhem ukoll li kien il-maltemp. Tittifhem ukoll li dik il-binja għandha ħsara strutturali u tiġi restawrata ilha 20 ta' snin abbandunata u ġiet il-housing reċentement fil-aħħar 4 snin qed isir proġett fuqha u llum kien ilu snin u xhur jgħid is-Sindku fuq 25 sena taħt Gvern Nazzjonalista. Imma ġifieri x'ħajjiġri? Se jiġri ħajtlestaw ix-xogħlijiet. Fl-aħħar jiem is-Sindku John Boxall saħaq illi l-ewwel email li bagħat kienet f'Lulju 2023 fejn fakkar lill-Ministru fuq il-konferenza stampa li kien għamel fejn wieħed illi se jirrestawra din il-binja u talbu sabiex iżomm kelmtu. Dan hekk kif kienet fost numru ta' binjiet fil-lokalità li kienet qed tħossib l-awtorità tad-djar. Madankollu kemm Rodrick Galdes kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela li kien infurmat b'dawn l-emails m'għamlu assolutament xejn minkejja li r-residenti kienu f'periklu ċar. News il-Ministru Rodrick Galdes prova jelab il-logħba partiġana bil-irrefera għal każ li seħħ 25 sen ilu fil-Furjana. Madankollu wara da snin kollha jidher li kemm hu kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela ma talmu assolutament xejn għaliex minkejja illi kienu konxi bil-periklu rriskjaw li jintilfu aktar ħajjiet. Bil-Kunsill Laburista jinsisti li l-Ministru huwa responsabbli waqt li Galdes ironikament għalilna illi aħna partiġani sempliċement għaliex kwotajna lis-Sindku tal-partit tiegħu stess. Il-Kunsill Lokali qed jgħid illi qed jitfak b'responsabilità li kieku seħħ disgrazzja. Moħħok jiena responsabilità tiegħi dejjem imxejt magħha għaliex meta ġejt notifikat li hemm xi periklu mal-faċċata fżajt il-periti marru għamlu l-uħ neċessarju però mal-temp bħalma kellna l-ġimgħa li għaddiet. Għallek is-Sindku li dak mhux biżejjed. Però infakrek, jekk titkellem fuq u tipprova tkun partiġjan. Biex tkun partiġjan totalment. Tipprova tippolitiġizza. Tul il-jum tal-ħadd Boxall sostna mal-Gazzetta llum il-ħtiġijiet tar-residenti tal-Birgu qed jaqgħu fuq widnejn torox bir-residenti jinsabu mħassba ferm. F'Lulju 2024 Boxall kiteb email lil Rodrick Galdes kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela fejn staqsih x'qed jistenna biex jagħmel xi ħaġa u x'se jiġri la jmutu n-nies. Dan fil-waqt illi wara li seħħ il-każ propju ftit tas-sigħat wara Boxall bat email oħra lill-Ministru Galdes u lill-Prim Ministru Robert Abela fejn qalilhom illi dak illi seħħ kienet xorti tajba li ma mitħadd u insista illi kien diġà wissihom illi kienu qed jistennew illi ssir disgrazzja. Intant il-Ministru Galdes għal darba 2-3 wera illi mhux interessat jerfa' responsabbiltà minkejja illi kien konxju mill-periklu li kien hemm fil-Birgu. Ma għalfejn ma għamiltu xejn fuqha? Kellha taqa' l-apra morta jew xed. Fl-aħħar jiem News kiteb lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar dan kollu, madankollu sal-lum għadna mingħajr tweġiba u għaċċar illi Robert Abela flimkien ma' Rodrick Galdes kien konxju minn dan kollu għaliex is-Sindku Laburista John Boxall kien qalilhom bla tlaqliq illi l-ħajja tan-nies kienet f'periklu.